Huwa dover sagrosant fuq kull wieħed u waħda minna li nagħtu l-protezzjoni kollha meħtieġa lil kull persuna li qed tipparteċipa fis-suq tax-xogħol tagħna, imini u ġejja minn fejn ġejja. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt it-tieni qari brabta ma' liġi l-ġdida dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Fil-fatt il-Prim Ministru beda d-diskors tiegħu billi elenka inċidenti serji u fatali u bekk il-bżonn ta' dan il-qafas leġislattiv ġdid u rivoluzzjonarju biex kemm jista' jkun joqsu dawn it-tip ta' inċidenti. Hawn il-Prim Ministru tenna kif dan il-qafas leġislattiv se joħloq sistema sigura ta' saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Dal-qafas din liġi ġdida li qegħdin nagħmlu hawnhekk hija kollha ddirezzjonata biex dak is-sogri illi huma prevedibbli hija x'inhi l-attività kummerċjali illi tkun qiegħda issir tnaqqashom kemm jista' jkun. Il-Prim Ministru tenna wkoll l-importanza ta' kwalità u standards li permezz ta' din il-liġi issa se jibqgħu dejjem tilgħin il fuq. Spjega kif dan se jġib ċertu sagrifiċċji madankollu bilan aħħari tkun is-saħħa tal-ħaddiema f'pajjiżna. Dr. Abela spjega wkoll kif jikkomplimenta dan il-qasam hemm ġurisprudenza qawwija ta' sentenzi deċiżi mill-Qrati Maltin li kienu sors ewlieni biex jiġi abbozzat dan l-att. Dr. Abela tenna kif l-isfida ta' aktar inċidenti fuq il-post tax-xogħol waslet ukoll f'kuntest ekonomija li kibret postijiet aktar ta' xogħol jibqgħu jespandu u joffru opportunitajiet ġodda. Din hija liġi li fil-waqt li tiġbor ġo fiha it-tajjeb li kellha il-liġi preċedenti, issaħħaħ bil-ferm anke nuqqasijiet li kellha il-liġi l-oħra u taġġusta wkoll għar-realtajiet tal-lum. Fir-rigward ta' elementi li tinvolvi din il-liġi, il-Prim Ministru spjega li l-OHSA se tkun qed tingħata aktar saħħa biex iżommlu la standards u governanza tajba, dan apparti iktar effettività ta' nfurzar permezz ta' aktar tisħiħ ta' riżorsa umana bżida fil-ħaddiema b'aktar mid-doppju sa ftit ta' xhur oħra. Dr. Abela tenna wkoll kif se jkun qed jinħoloq tribunal b'ġurisdizzjoni f'dan il-qasam bil-ħsieb li jkun hemm sistema ġusta u li ma tħares lejn wiċċ ħadd. L-ewwel nuqqas se jkun ta' minimu ta' 1,500 euro bħala multa u massimu sa 50,000 euro multa f'każijiet serji għandek ukoll sa massimu ta' sentej priġunerija. Jekk dak li jkun jerġa' jorqos it-tieni darba jerġa' jitressaq il-qorti u jinstab ħati, il-minimu tal-multa allura jitla il fuq u l-pena ta' priġunerija minn massimu ta' sentej tiġi ta' minimu ta' sena għal massimu ta' 4 snin. Fir-rigward tal-multa amministrattiva, l-Prim Ministru spjega kif qabel kienet tinċentiva l-abbuż minflok issa sservi ta' deterrent u għalhekk issa din se tkun tista' titla' sa 20,000 euro. Intant il-Prim Ministru ma waqafx hawnhekk kif irrimarka l-ħidma li diġà saret fuq numru ta' bidliet fosthom it-twessieħ fil-ġurisdizzjoni tal-Kummissarju responsabbli mill-Ambjent u l-Ippjanar biex tinkludi wkoll is-settur tal-kostruzzjoni. Dan apparti xogħol favur helpline tajnuna marbuta ma' nfurzar u li huwa disponibbli 24 siegħa kuljum. Pass li tajna kelma ċara li se naslu għalih u hekk qegħdin nagħmlu din hija riforma minn sensiela żgur mhux se tkun tal-aħħar iżda hija waħda importanti ferm, riforma li turi li qalbna tħabbat mal-ħaddiem. Grazzi, Sur President.